Flejliet l-ewwel tas-sena ma ġewx irrappurtati inċidenti ta' traffiku fil-waqt li matul il-jiem kollha tal-festi ma seħ ebda inċident serju ta' traffiku. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Korp tal-Pulizija fl-ewwel jum tas-sena filgħodu hekk kif ġie spjegat li matul il-jiem tal-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Il-Korp tal-Pulizija saħħaħ il-preżenza tiegħu fit-toroq minn diversi taqsimiet permezz ta' kontrolli ta' traffiku. Fil-fatt din is-sena l-ispezzjonijiet li bdew mill-ewwel ġimgħa ta' Diċembru saru kuljum u f'ħinijiet differenti tal-ġurnata madwar Malta u Għawdex kollu. Intiżi primarjament biex jiġu evitati kemm jista' jkun inċidenti serji ta' traffiku. F'dawn l-ispezzjonijiet instab li l-maġġoranza assoluta tal-vetturi li twaqfu kienu qegħdin ħarsu ir-regolamenti tat traffiku u fejn ma kinux ittieħdet azzjoni immedjata. Il-vetturi li twaqfu ġew iċċekkjati l-liċenzji u l-assikurazzjoni tas-sewqan jekk humiex validi jew le, fejn kien hemm suspett raġonevoli saru testijiet tal-breathalyzer kif ukoll tfittxijiet fil-vetturi mill-klieb tal-Pulizija. Salejliet l-ewwel tas-sena b'kollox saru aktar minn 160 road checks fejn fihom twaqfu madwar 4500 vettura. Matulhom inħarġu aktar minn 600 kontravenzjoni fejn in-nuqqasijiet li nstabu kienu jvarjaw minn sewwieqa li nqabdu jsuqu mingħajr liċenzja u jew liċenzji mhux imwaħla, użu ta' mobile waqt is-sewqan, sewqan b'veloċità aktar milli tippermetti l-liġi, sewwieqa mhux lebsin iċ-ċintorin tas-sigurtà u anke minħabba li vetturi nstabu biħġiġ tinted biksur il-liġi. Numru ta' vetturi ġew irmunkati għax is-sewwieq ma ppreżentax liċenzja valida waqt li nħarġu wkoll kontravenzjonijiet fuq vetturi Y-plates li ma kellhomx il-permessi relatati, flimkien ma' verifikazzjonijiet tad-dokumenti ta' residenza. L-ispezzjonijiet fit-toroq kienu koordinati mill-Korp tal-Pulizija bl-assistenza ta' uffiċjali minn Transport Malta. Dan l-eżerċizzju ta' spezzjonijiet fit-toroq mhux se jieqfu fil-lejl ta' bejn l-aħħar u l-ewwel tas-sena. Iżda se jibqgħu għaddejjin tul is-sena kollha bilan f'Malta u f'Għawdex ikun hawn toroq iżjed siguri. F'istqarrija separata, Transport Malta permezz tal-kap eżekuttiv tagħha Jonathan Borch esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għan-nuqqas ta' inċidenti irrappurtati. Borch tenna l-impatt pożittiv ta' inizjattivi bħal miżuri ta' nfurzar u kampanji edukattivi għandhom iservu ta' tfakkira lill-utenti kollha ta' triq biex iżommu drawwiet ta' sewqan siguri u responsabbli matul is-sena kollha.